kien eżatt wara l-ispiċċa l-edukazzjoni sekundarja li s-sur Paul Haber kellu jħalli l-eżistijaw biex jisegwi l-imħabba tijaw lejn l-arti il-bot minn xtutna. Fil-ħamsinijiet ftit kienu dawk li jaraw l-arti bħala mezz tajxin u għalkemm kellu xogħol tagħlim fis-skola tal-gvern, Paul ħalla dan ix-xogħol u mar Londra biex isegwi kors intensiv fl-arti. Eżatt wara ħa borża ta' studju fl-iskultura u ċ-ċeramika f'Perugia. Iċ-ċeramika tiegħu influenzat numru ta' ċeramisti lokali u huwa kontinwament jistudja u jesperimenta b'tekniki ġodda. Ix-xogħol tiegħu ġie esibit f'mhux inqas minn 12 il-esibizzjoni personali u 67 il-esibizzjoni kollettiva u Malta fil-waqt li xogħlu kien ukoll esibit f'numru ta' pajjiżi madwar id-dinja. Paul irnexxiel ukoll iżewwa in-naħa artistika taċ-ċeramika mal-aspett kummerċjali bit-twaqqif tal-kumpanija tiegħu Alka Ceramics, fejn ħafna mix-xogħol ta' din il-kumpanija ġie esportat lejn l-Amerika, il-Kanada u l-Ewropa. Iżda mhux biss, għaliex Paul Haber ta' ukoll jiżra l-imħabba lejn iċ-ċeramika f'min interessat u appart il-ħaddiema fil-kumpanija tiegħu li min jaf kemm minnhom talmu s-sena imbagħad fetħu negozju għal rashom jew jgħallmu din is-sena huma stess, Paul ħoloq ukoll skola taċ-ċeramika, il-Clay Club, li matul dawn l-aħħar snin tgħid kemm studenti kellhom l-opportunità li jikkrejaw xogħol permezz tat-tafal. Għal dan u aktar Paul Haber kien moti medalja l-qadi tar-Repubblika fl-2011. Fi kliem min innominah, Paul għandu jirbaħ dan l-unur għax huwa artist pionier f'Malta.